Nsellem anki jien l-istudenti u nawguralkom minn issa għall-eżamijiet. Nawguralkom għall-eżamijiet. Hija ħasra illi fi żmien meta suppost qegħdin tikkonċentraw fuq l-istudju fuq l-eżamijiet, sibna kollha mhux intkom biss ruħna f'nofs kampanja elettorali u f'elezzjoni ġenerali bikrija sena qabel għal raġuni. Sena qabel għal raġuni li hemm xi ħaġa fundamentalment ħażina f'pajjiżna. Fl-elezzjoni ta' 3 ta' Ġunju ser ikun hemm żewġ votazzjonijiet. Waħda se nivvutaw aħna kollha fiha. Kollha, il-poplu Malti kollu. It-tieni waħda ser tivvota id-dinja fiha fuqna. Abbażi tar-riżultat tagħna, abbażi ta' kif ser nażlu aħna, id-dinja ser tiddeċiedi tkomplix taħdem magħna jew le. L-investiment minn barra ifisser l-investiment fl-edukazzjoni. L-investiment minn barra ifisser il-jobs tagħna, tagħkom, il-jobs fil-financial services, fil-settur tax-xjenza, tas-saħħa, fis-settur tat-teknoloġija, fis-settur tal-gaming. Jekk jieqaf dan l-investiment għaliex min qiegħed fuq barra jarana li għażilna ħażin, allura jieqaf kollox. U jien nemmen li hemm xi ħaġa ħażina, hemm xi ħaġa fundamentalment ħażina. Għandna gvern illi ereq u waqa' minħabba l-korruzzjoni. U l-korruzzjoni nagħmilha ċara, sakemm hemm il-bniedem ikun hemm korruzzjoni. Il-problema mhix dik biss, il-problema illi millum għandu il-poter, is-saħħa li jwaqqaf li jindirizza il-korruzzjoni qiegħed jagħlaq għajnejh għaliha. Dik hi l-problema. Ftit wara li tlajtu fil-gvern nies li anki jekk kellhom familjari tagħhom li huma involuti f'xi strutturi tal-Partit Nazzjonalista, tajtuhom transfer vendikattiv wieħed wara l-ieħor għaddejtuhom minn partit. Bil-mistoqsija tiegħek qed jogħġbok? Għaddejtuhom minn martirju. Kif nistgħu nafżawk aħna bħala studenti meta l-kliem li qed innaf f'2013 daqshekk kienu falsi? Jidher li kwistjoni ta' fiduċja Dr. Muska? Tista' tara n-nomini fiċ-ċivil, tista' tara persuni li jservu ta' ambaxxaturi, in-numru ta' nies li żammejna, n-numru ta' nies li qegħdin fil-Foreign Service. Tilkom l-attenzjoni għal Fujian Slip. Li żammejna, in-nies li żammejna, jiġifieri kulħadd kien taħt il-giljottina. Għamel l-pjaċir għax żammhom. Fals! Din hija s-saħħa ta' ulidna, propjament ta' ulidkom, għax jiena ġrali bħal-igrant, bajt fuq l-iskaffa, shelf company. Ħafna mill-mistoqsijiet li ntbatunna mill-studenti nfushom kienu bla dubju jirrigwardaw il-korruzzjoni. Issa, bla dubju. Aħna nixtiequ nkunu nafu x'tikkummentaw intom dwar dan, imma b'mod partikolari x'miżuri għandkom f'moħħkom sabiex kemm jista' jkun innaqsu il-possibilità ta' allegazzjonijiet simili fil-futur u fil-verità nassiguraw l-indipendenza tal-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Dr. Muscat? Jien ngħidlek x'diġà sar. Sar illi neħejna il-bieraħ kont mal-President tal-Ukrajina u ftemna biex jibdew imnalla milli jallu, qed tara. 4 snin ilu jiena kont parti mill-Partit Laburista fejn aħna wedna li ħanamlu l-qabża fil-governanza biex ikollna governanza nadifa, meritokratika u trasparenti. Illum qed ngħidilkom hawn l-aħwa hemm bżonn inbidlu d-direzzjoni biex dik il-qabża issir.